Allora, kif tista' inti kollok sitta kostruzzjoni, tħaddem persuna insa l-identità, insa nazzjonalità, ikollu incident fuq il-post tax-xogħol, bgħu ġol van, tieħdu ġu post ieħor, titfa' fuq bankina, xtajdlu, murajt laqlaj daqgħa ta' karozza, imma kif tista' tagħmilha? Tweġġani, nibda ngħid il-bniedem kif jista' jasal jagħmel xi ħaġa hekk fuq persuna oħra, kif tista' tippermetti? Natura ma tgħikx, jien ma tinix.